Id-diskussjoni bejn min ħaddem u l-ħaddiema hija importanti sabiex ikun hemm l-aħjar ambjent possibbli fuq il-post tax-xogħol. Dan qalu l-Kummissarju għas-Saħħa Mentali, Dr. Denis Vella Baldacchino, waqt konferenza organizzata mill-Kamra tal-Kummerċ fil-Jum Dinji għas-Saħħa Mentali. U għannota li fist-ħarriċ li sar f'pajjiżna ħareġ li 63% tal-ħaddiema qalu li esperjenzaw kwistjonijiet ta' saħħa mentali fosthom bi-stress u anzjetà. Dr. Vella Baldacchino għal ukoll li s-sena li għaddiet kien hemm tnaqqis flatt ta' dawk li ddaħlu fl-Isptar Monte Carmeli għaliex il-kura qed tingħata aktar fil-komunità milli fl-istituzzjonijiet. Waqt din il-konferenza tkellmet ukoll Dr. Natasha Azzopardi mill-Qagħda Dinjija tas-Saħħa li qalet li huwa ta' sodisfazzjon li s-suġġett tas-saħħa mentali jinsab fuq net tal-aġenda minkejja li sfidi internazzjonali bil-gwerra fl-Ukrajna u l-pandemija. Hija appellat biex ikun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata tal-ħaddiem u anke biex isiru attivitajiet informali bejn il-kollegi. Hija appellat li kull min għandu bżonn lajnuna biex jitkellem mal-professjonisti. Imnaħa tagħha l-President tal-Kamra tal-Kummerċ Mariża Xwiereb qalet li s-saħħa mentali tal-ħaddiema hija importanti għax taffettwa l-ħaddiema u x-xogħol tagħhom. Qalet li sfida li tiġib l-istress magħha hija dik li fil-postijiet tax-xogħol mhux qed jinstabu biżejjed biex jaħdmu f'kull settur u dan qed iwassal għal pressjoni fuq l-ħaddiema.